Nistama hos. Hamur in arawx nijri. Ejnuni! Kylie u Vincent huma żewġ investigaturi paranormali li se jieħdu lit-telespettaturi tal-Istazzjon 1 fuq vjaġġ interessanti waqt iċ-ċavetta ta' Pandora, programm ġdid fl-iskeda il-ġdida. Fost diversi stejjer popolari lokali matul dan il-vjaġġ se jkunu qed jiġu investigati il-każijiet tal-Blue Lady u t-fajla tat-tela tal-lawommu. Apparti dawn l-istejjer magħrufin ma' bosta l-programm televiżiv, se jkun qed jirrakkonta l-istejjer u esperjenzi tat-telespettaturi stess. Flimkien Kylie u Vincent se jaffaċċjaw diversi ostakli. Dan il-programm se jittella bis-sem ta' bosta atturi lokali u blajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti. Minkejja li t-tema prinċipali ta' dan il-programm hija d-dinja paranormali, sar biħsieb li jkun adattat għal kull tip ta' udjenza għaliex mhuwiex programm ta' terrur jew biża'. Good luck.